Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia nediet konsultazzjoni pubblika dwar abbozz ta' liġijiet li għandhom iwasslu għal titjib sinifikanti fis-settur tad-diżabilità. Dawn il-liġijiet jiffokaw fuq il-promozzjoni tal-awtonomija personali u protezzjoni ta' adulti f'sitwazzjonijiet ta' vulnerabilità bilan li s-soċjetà Maltija ssir waħda iżjed ġusta u inklusiva. Wieħed mill-abbozzi u l-att dwar l-awtonomija personali li jimmira li jsaħħaħ id-dritt tal-persuni biex jieħdu d-deċiżjonijiet tagħhom stess b'appoġġ fejn meħtieġ flok id-deċiżjonijiet jittieħdu għalihom minn ħaddieħor. Din mistennija tuħ post interdizzjoni b'ordnijiet tas-salvagwardja tal-awtonomija personali b'mod li jkun imħares id-dritt tad-dinjità u l-indipendenza anki f'mumenti ta' sfida personali. Dan jirrifletti approċċ aktar modernu rispettat ta' drittijiet ta' kull persuna, rispettivament mill-kundizzjoni tagħha. Abbozz ieħor magħruf bħala protezzjoni ta' adulti f'sitwazzjonijiet ta' vulnerabilità jew pażva fil-qasir jintroduċi miżuri għal protezzjoni ta' adulti li jinsabu f'riskju ta' abbuż. Il-liġi tippermetti interventi, investigazzjonijiet u anki azzjoni ta' emerġenza fejn meħtieġ. Min barra hekk se jkun hemm reġistru ta' trasgressuri li jżomm lista ta' dawk li jinstabu ħatja ta' abbuż, inkluż f'xogħol volontarju ma' adulti vulnerabbli u anzjani. Il-Ministru Farrugia saħqet li dawn il-miżuri huma passi l quddiem u jpoġġu lil Malta fost ewwel fl-Ewropa li qed jimplementaw dawn il-liġijiet bażiċi konformi mal-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda dwar id-drittijiet ta' persuni b'diżabilità. L-abbozzi huma wkoll konformi mal-Istrateġija Nazzjonali u dik Ewropea dwar id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità. Rridu naraw li persuni li għandhom diżabilità intellettwali jkunu kapaċi xorta jieħdu deċiżjonijiet huma stess għalihom. Allura rridu naraw li Malta se tkun fost l-ewwel 4 pajjiżi fl-Ewropa li jkollha din il-liġi b'saħħitha, imma anke oltre minn hekk il-fatt li ser ikollna reġistru ta' blacklisting għal dawk il-persuni li jabbużaw minn persuni b'diżabilità. Il-konsultazzjoni pubblika se tibqa' miftuħa sas-6 ta' Awwissu li ġej fejn kulħadd jista' jagħti l-opinjoni tiegħu permezz ta' kwestjonarju ħafif. Dan jista' jsir minn fuq is-sit publicconsultation.gov.mt jew billi jibgħat email fuq disability.consultation.mif.gov.mt.